Mina taħt l-art twila madwar 15 metru nstabet mill-pulizija. Il-mina kienet qed tagħti fid-direzzjoni ta' wieħed mill-volts tal-fera tal-HSBC li hemm fi triq Sant'Andrea Swieqi. Kien baqa' biss ftit metri biex il-mina setet tinfet f'wieħed mill-volts ta' dan il-bank. Is-sejba saret is-sitt filgħodu mill-Pulizija mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali flimkien ma' dawk tar-Rapid Intervention Unit. Il-Pulizija għamlu din is-sejba waqt tfittxija li saret f'garaxx. Il-Pulizija waslet għal dan il-garaxx wara ġimgħat ta' investigazzjonijiet intensivi. Dawn bdew wara informazzjoni li xi persuni kienu qegħdin jippreparaw sabiex iwettqu serqa minn ġol-bank. Min aktar stħarriġ li sar fuq il-post ġie stabiliti li din il-mina hija wiesa metru u kwart u hija metru u nofs għolja. Bdiet titħaffer minn ġo garaxxi li jinsab f'kumpless ta' garaxxijiet b'entraturi fit-triq il-qatta fi Swieqi. Ritratti pubblikati mill-Pulizija jikkonfermaw id-daqs tal-mina li kellha n-numru ta' travetti sabiex iżomm il-parti ta' fuq tagħha. Dan anke minħabba li kienet qed tgħaddi minn taħt triq it-Tiben. Il-mina baqgħet għaddejja minn taħt triq it-Tiben u kien baqa' biss ftit metri biex din setet tinfet f'wieħed mill-volts ta' dan il-bank. Huwa mifhum li l-ħsieb wara dan it-tħaffir kien illi persuni jaċċessaw il-volt u jisirqu dak kollu li jinsab fih. Dwar din is-sejba ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Audrey Demicoli fejn min-naħa tagħha ordnat inkjesta maġisterjali. Il-Pulizija għadha dejjem l-investigazzjonijiet tagħha sabiex tistabbilixxi l-identità tal-persuni li kienu se jwettqu din is-serqa. One News huwa informat li sit il-blokka tal-garaxxijiet qed ikun investigat mill-Pulizija.